Iċ-chairperson tal-Fondazzjoni Marigold Michelle Muscat ħabbret li l-fondi li nġabru matul il-kampanja Pink October Movember fl-2025 se jintużaw biex tinxtara l-ewwel Mobile Oncology Unit għal Għawdex. Din il-vettura attrezzata blodda meħtieġa biex tikkura persuni fil-kumdità ta' darhom mistennija tibda taħdem minn Ottubru li ġej, waqt li sa dan it-tant se jiġu identifikati l-infermiera speċjalizzati għas-servizz. Muscat qalet li wara x-xiri ta' żewġ vetturi għal Malta għall-ewwel darba l-Fondazzjoni ffukat l-attività tagħha fuq il-Gżira Awċija hekk kif id-diffikultajiet li jaffaċċjaw il-pazjenti Awċin li jirrikjedu trattamenti tal-onkoloġija huma differenti minn dawk tal-pazjenti Maltin. Dan kien ukoll evidenti fl-aħħar jiem meta kawża tal-qilla tal-Malten f'pajjiżna kellu jiġi sospiż is-servizz tat-trasport bil-baħar bejn il-gżejjer bil-konsegwenza li pazjenti tilfu wkoll trattamenti. Imma dan il-ven li huwa unit attrezzata kif għamilna issa fl-aħħar sentejn ġewwa Malta se jkun jagħti jippruvaw jilqu kemm jista' jkun nies li qegħdin jgħixu ġewwa l-Gżira Awċija li għaddejjin mit-trattament tal-kanċer u li t-tobba iħossu li jistgħu wkoll jiġu trattati jew ġod-djar tagħhom jew anke saħansitra fuq il-post tax-xogħol. I komplet li l-idea hi li persuna kemm jista' jkun tibqa' għaddejja bil-ħajja normali tagħha u anke tal-familja tagħha hekk kif ħafna drabi dawn ikunu jridu jakkumpanjaw lill-istess pazjent. Il-Marigold taħdem id fit mad-Dipartiment tal-Onkoloġija bid-Direttur tal-Cancer Pathways, Dr. Danika Marmara, qalet li x-xogħol tal-Fondazzjoni hu wieħed importanti għax jintlaħqu persuni qabel ma attwalment ikunu pazjenti permezz ta' kampanji ta' għarfien, edukazzjoni u prevenzjoni. Waqt l-istess tħabbira nataw dettalji dwar espressjoni ta' interess biex NGOs oħrajn li jaħdmu ma' pazjenti tal-kanċer jissottomettu proġetti u jkunu jistgħu jingħataw l-għajnuna tal-Marigold.